Jinsab avanzat ix-xogħol għat-titjiebu l-modernizzar taċ-ċentru ta' distribuzzjoni tal-elettriku fil-qasam industrijali ta' Abu Lebel li jwassal l-elettriku lill-għexieren ta' lokalitajiet f'pajjiżna mill-Kottonera sa ħalluqa wara li f'Mejju li għadda tbiddel l-ewwel transformer fil-ġimgħati li ġejjin se jitbiddel it-tieni wieħed. Żan biex fost l-oħrajn dan iċ-ċentru jlaħħaq aħjar mad-domanda tal-elettriku. Bid-dettalji Andrea Rossitto. Transformer ta' 50 tonnellata sa jsib ruħu fil-qasam industrijali ta' Abu Lebel fil-ġimgħat li ġejjin. Dan wara li fl-aħħar jiem tneħħa minn postu it-transformer li kien ilu jintuża mill-1999. It-transformer il-ġdid mistenni jasal Malta fil-jiem li ġejjin. B'investiment ta' madwar 4 miljun euro l-Enemalta qed tibdel it-tliet transformers fiċ-ċentru ta' distribuzzjoni tal-elettriku f'ħal Tarxien. Ċentru li jwassal l-elettriku lil 166 substation mill-Kottonera sa ħalluqa. It-transformers il-ġodda huma mamra b'teknoloġija aktar avvanzata bilan li tinħoloq aktar stabilità fis-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku. Fost l-oħrajn għandhom apparat modern ta' sorveljanza kontinwa kif ukoll sistema li tiżgura li ż-żejt fi ħdanhom jibqa' tajjeb. Mingħajr il-bżonn li kull sena jintbagħtu kampjuni taż-żejt għall-ittestjar f'laboratorju lil hinn minn xtutna. Dan huwa t-tieni transformer li qed jiġi installat f'dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni. It-tekniċi u l-inġiniera tal-Enemalta installaw l-ewwel wieħed f'Mejju li għadda. Ix-xogħol kien sar fuq medda ta' tliet ġimgħat.